F'temp mill-isbaħ quddiem il-Parlament Malti is-Sibt l-Aqda Maltese Cardiac Society organizzat esibizzjoni b'informazzjoni u tarif dwar il-pressjoni. Net News kien preżenti għal din l-attività fejn tkellimna ma' William Camilleri li huwa l-kap ta' relazzjonijiet pubbliċi ta' din l-Aqda illi tkellem dwar il-kampanja illi din l-organizzazzjoni qed tagħmel sabiex tqajjem aktar għarfien dwar il-pressjoni. Aħna qegħdin hawn illum biex inġibu l-awareness fuq il-pressjoni fil-poplu Malti u Awċi biex inkejlu l-pressjoni tal-poplu biex naraw biex nuru n-nies kemm huwa importanti illi nkejlu l-pressjoni peress li bil-pressjoni inti ma tħoss xejn. U tkellem ukoll dwar ir-respons li qegħdin jirċievu mill-pubbliku għal din il-kampanja. Ħafna mid-drabi x-xogħol tagħna u l-isptar u rarissimu noħorġu speċjalment fil-belt u dal-postijiet biex nagħmlu dawn il-kampanji. Imma meta naraw dal-entużjażmu hekk ituna iktar kuraġġ biex iktar nkomplu naħdmu u ntejbu s-servizz tagħna u wkoll biex inkomplu naħdmu biex innaqsu kemm jista' jkun il-pressjoni fil-poplu Malti u Awċi. Matul din l-esibizzjoni fil-belt il-pubbliku Malti u Awċi seta' jara informazzjoni u tarif dwar il-pressjoni fejn wieħed seta' jkejjel ukoll il-pressjoni tiegħu u jikseb parir mediku.